Għanna ħal-oħra tal-istudio kif qedtilkom ħanorikom il-kalzetti u koll għalix aktar kmini u għalfej bdejna nitkellmu fuqhom għalix bħala xlukkajr fil-waqt li l-Dilin hawnhekk mill-stazzjoni tal-Malti pur, ovvjament il-kalzetti min-naħa l-oħra jridu jiġu bla dubju. Huma simbolu tal-luzzu tagħna, il-luzzu jena ħob ngħidlu xlukkajr mhux sempliċiment Malti, illi kien biex xira illi għal-programm tal-lum inkun qiegħed bwirt issa l-Facebook tiegħi mixewlu ukoll. Ġifieri inti qed intema minn fejn inti propja Dilin. Zebbuġi, allura tħossukom Maltin iktar mill-Maltin kollha. Bil-fors. Ħarġu ħafna personaġġi. Minn hemmhekk bla dubju. Għalkemm l-istorja daturi li ż-żejtun huwa l-eqdem raħal jew aħjar l-istorja meta wieħed jirriferi għal Malta dejjem jissemma żejtun. Allura issa tibda dik id-diskussjoni min huwa l-eqdem ħaż-żebbuġ jew inkella ż-żejtun. Però id-diskussjoni tkompli iktar fuq Facebook. Imma l-iktar li laqtitu lil dar raġel huwa l-iżbarji li nsib fuq Facebook. X'ġielek illi tagħmel studju propju fuq il-Malti, l-użu tal-Malti fuq il-Facebook? Meta kont l-Università konna wasalna bdejna noqorbu li nagħmlu xi ħadd kulħadd irid jagħmel studju. U jiena bdejt nażel aktar il-lingwistika, jiġifieri l-mod ta' kif il-Malti qed jiġi użat fis-soċjetà tal-lum aktar milli xogħlijiet li huma diġà lesti fejn trid tkompli taħdem fuqhom. Facebook 4 snin ilu kien qiegħed invoga ħafna fejn l-utenti tiegħu bdew jiżdiedu brata maġla Maltin jiġifieri eluf kull xahar. Bdew jiftħu profili ġodda fuq Facebook u ovvjament dawn bdew jużaw il-lingwa Maltija fuq Facebook. U hemmhekk bdejna naraw meta bdejt anke nużah jiena personali, bdejt ninduna li hemm ċerta żbalji li qed ikunu kurrenti. Jiena ġieli nara statuses li ma jkunx kapaċi naqrom bil-mod li nkitbu. Eżatt, tismu litteralment fuq il-fonetika u tieħu kollox kif jinħass. Ekku, ġifieri kważi jrid isir studju. Eżatt. U tibda tgħid imma daw Maltin bħali. Kif għandek ammont kbir ta' Maltin li jiktbu l-Malti ħażin. Eżatt. U ma jistgħux jiktbuh. Iva. Mbagħad għandek settur ieħor nies li ma jafux jiktbuh, jiġifieri. Imma xorta jiktbu. Iva, xorta jiktbu. Da bħal xi ħadd li jrid jikteb status bl-Ingliż u ma jafx bl-Ingliż. U ma jafx bl-Ingliż, ekku. Żgur li ma jkunx jistħi. Ekku. Jiena meta bdejt l-istudju tiegħi rid nanalizza dawk in-nies li jafu jiktbu l-Malti però jażlu li jiktbuh kif jinħass. U dawk in-nies li verament ma jafux jiktbuh. U kienet kurjuża ħafna l-fatt illi żgħażagħ jafu li qed jagħmlu l-iżbalji, jiġifieri dawn mhux qed jagħmlu żball għax ma jafuhx, imma huma konxi li qed jiktbu Malti qasir fuq Facebook. Imbagħad sezzjoni oħra ta' nies li għandhom il fuq minn 45 sena huma konxi li huma qed jiktbu Malti tajjeb, ovvjament kif talmu huma għaliex rridu ngħidu lil Malti dejjem aġġorna. U allura huma jħossu li l-Malti kienu qed jiktbuh kif jafu, kif inhu tajjeb. Di domanda interessanti, ġifieri jażlu li ma jiktbux il-Malti kif suppost. Eżatt. Jiġifieri da mhux biżball jenna forsi ġieli jiena nsejt aċċent jew għamilt vokali tal-leħen. Le, da jażlu. Jażlu huma, ġifieri huma jħossu li għax qed jużaw fuq qed jiktbu Facebook jew semmejtu ukoll ftit il-messaġġi, huma qed jażlu konxjament li ma jridux jiktbu Malti tajjeb. Mhux għax ma jafux. Ġifieri mhux kwistjoni li jqassru. Ija wkoll, daħlet ukoll, ġifieri li jużaw l-erq bħal meta ngħidu l-kelma tajjeb li minflok jiktbu tajjeb. Li sa ċertu punt hija aċċettabbli għax tista' jkun kemm għal ħeffa, kemm għal affarijiet. Fil-fatt fuq hekk li xtaqt niddiskuti miegħek, għax li wieħed qed jikteb tajjeb, pereżempju, dana mhux qed jagħmel xi ħaġa ħażina, hemm ħsieb sew warajha illi qed qassar għaliex inti il-medium illi għandek huwa limitat. U qed tagħmilha wkoll skont l-erq. L-istess bħalma t-Taljani, pereżempju, jibda tara ġili SMSs u jiddedikaw xi kanzunetta. Per te jagħmlulek X ix u te. U hemmhekk tibda tara li għandek stil ta' ortografija għal dak il-medja. Rridu niftakru wkoll il-Malti huwa oriġinat mill-Arbi primarjament, ġifieri u l-Arab jaħdmu ħafna bis-sistema tal-erq. Allura isa ma tidix daqshekk kera li meta inti qed qassar tuża l-erq biss,
iktar kienu jurtaw niżbalji li inti, eżempju, kelma tiegħek, lok tikteba għajn ek, tikteba tiqija ak. Allura inti totalment kissirt is-sistema ta' kif tinkiteb il-kelma, ma użajtx l-erq, u hemmhekk mort taħt verżjoni oħra ta' dik il-kitba. Ma jien hawnhekk hekk f'moħħi mhux qed immaġini kelli diffikultà nifhem x'wieħed qed jipprova jgħid. Iva. Kienet semmejt ukoll l-użu tal-punteġġjatura għaliex kien hemm ħafna li jiktbu paragrafi sħaħ mingħajr punt esklamattiv jew inkella l-kuntrarju l-punt esklamattiv jiġi użat b'mod abbużat. Eżatt, ġifieri fejn inti letteralment qed tipprova tagħmel punt u qed tużah mod iktar milli suppost. Issa mbagħad dili ma issib minn naħa l-oħra jgħidlek isma' dana il-Facebook tiegħi. Eżatt. Jien ħanikteb kif irrid jiena u nagħmel li rrid jiena. Eżatt. Sa ċertu punt għandhom naqra raġun. Veru. Kulħadd jużah kif irid. Ġifieri da ma tistax persuna tobbligah kif ħajikteb jew liema lingwa ħajuża li jikteb. Però dejjem tiżżomm f'moħħok li inti qed tagħmel affarijiet pubbliċi. Jiġifieri kull ħaġa li tittella fuq is-sit Facebook qed tkun pubblika l-affari. Allura mhux qed jarawh biss sħabek, imma jekk inti ħadd tkompli żżid il-lista ta' ħbieb qed jarawh nies ġodda, nies differenti. U dan allura qed jiġri li l-Malti qed jiġi aktar espost miktub ħażin. Jiġifieri inti qed tinfluwenza forsi nies li ma jafux li għamlu profil ġdid fuq Facebook dawn qed jippruvaw jitalmu jaqra u x'kien hawn min illi beda jitgħallem jaqra grazzi għal messaġġi u għal Facebook. Ukoll. Illi jkunu litterati u jibdew bil-mod il-mod u jibdew jitalmu jaqraw. Żgur illi jaffettwa mbagħad bil-kontra jekk xi ħadd ħajjiġi biex japplika għal xi post tax-xogħol u awtomatikament minn ħajamel l-interview żgur ħajkun iċċekkja għalek il-Facebook. Ngħid għalija jien jekk nara xi ħadd li jagħmel geġwiġija kif qed jikteb eċċetera u x-xogħol ikun jirrikjedi standard ta' Malti jew komunikazzjoni, dan ngħid għax dan naturali qed joqgħod jiżbalja. Ekku, tkun qed qisek qed tagħmel riklam ħażin tiegħek innifsek ukoll. Ġifieri dik ta' min wieħed iqisa sew meta jiġi biex jikteb l-status m'intix qed tiktbu għalik, dak oqgħod ħażżes id-dar. Meta tikteb status qed tiktbu għall pubbliku u kif għandek terfa' responsabilità ta' dak li qed tgħid. Trid ukoll tifhem illi huwa mera tiegħek qed jirrifletti lilek innifsek. Ħalli nkun l-avukat tax-xitan. Il-Facebook ġie maħluq bl-Ingliż. U allura anki t-terminoloġija u dak kollu illi għandek huwa għabbażi tal-Ingliż. Il-Malti jgħidlek jiena diffiċli biex nikteb il-Malti tajjeb. Veru. Infatti fil-kwestjonarju li kont għamilt qabel bdejt nistudja l-iżbalji li bdew isiru, saqsejt liema lingwa qed jużaw. Però xorta l-Maltin jażlu li jużaw il-Malti. Jiġifieri għalkemm l-għodda da kontrihom, huma jażlu li jużaw il-lingwa tagħhom. Però mbagħad anke l-format, ġifieri jekk tara ġnus oħrajn, Facebook bil-Franċiż hemm, Facebook bit-Taljan hemm. Aħna ngħidu li kemm aħna patriotti, eċetera, u vera nażlu il-Malti bħala il-lingwa nattiva tagħna. Imbagħad m'għandniex Facebook bil-Malti. Veru. Irridu nżommu f'moħħna wkoll li l-Ingliż huwa l-sin uffiċjali wkoll. Naqblu. Jiġifieri il-Maltin huma il-lingwa nattiva jiena għall-maġġoranza ġifieri. Eżatt. Il-Maltin huma komdi li għalkemm is-sit ikun sit Ingliż jew sit b'lingwa Ingliża, jużaw il-Malti imma ma ddejqhomx il-fatt li għandek home qiegħda bl-Ingliż, jiġifieri huma lihom hija xi ħaġa normali. Kont staqsejt ukoll jekk il-Malti u l-Ingliż jużawx fuq l-istess status li jtellaw. Jiġifieri kienet interessanti ħafna kif ħafna nies għażlu li huma jħalltu l-Malti u l-Ingliż ġo l-istess sentenza. Ġi huma konxi li jtaħaltu iż-żewġ lingwi uffiċjali. Illum sa sitret nisimgħu riklami hekk. Riklami, eżatt. U għandek ħafna nies li jitkellmu hekk ukoll. Iva. Dilin, jien nirringrazzjak fil-waqt li nagħlqu wkoll b'dik l-istatistika li għadna kemm rajna. Nisperaw li wieħed ikun aktar konxju ta' meta jikteb. Issa jekk tiktibx bl-Ingliż, bit-Taljan, bil-Malti, iktibha sew. Eżatt. Inkella tikteb xejn. Grazzi ħafna lilek tal-arfin illi wassaltinna, żgur illi nkomplu nevolvu bħalma evolvi l-Malti kull nhar ta' tnejn waqt is-sezzjoni tagħna Malti Pur. Ħamorru għal waqfa ta' Telebeħ la niġu lura iċ-ċans illi nilagħbu flimkien bwieġeb bil-kontra.